Ir-Renju Unit flimkien ma' 28 pajjiż ieħor inkluż Malta fi stqarrija konġunta kkundannaw lill-Iżrael għall-azzjonijiet li qed jieħu f'Gaza u sejħu għal waqfin mill-ġlied b'mod immedjat. L-istqarrija ffirmata mill-Ministri tal-Affarijiet Barranin tikkundanna d-tbatija u l-ġuħ li l-Palestinjani intortament qed ikollhom jgħaddu minnha. Iddeskrivew bħala tal-waħx il-fatt li 800 Palestinjan inqatlu mill-forzi Iżraeljani waqt li kienu qed jippruvaw ifittxu l-għajnuna jew li jitrejqu u ma sejħu lill-Gvern Iżraeljan iwaqqaf ir-restrizzjonijiet fuq it-tqassim tal-ikel u affarijiet essenzjali għall Palestinjani f'Gaza u jħallu lin-Nazzjonijiet Magħquda u aġenziji umanitarji ikomplu bil-ħidma tagħhom fost il-Palestinjani u ma sejħu wkoll għar-rilaxx immedjat tal-ostaġġi Iżraeljani minn idejn il-Ħamas. Is-sitwazzjoni f'Gaza għal ħafna hija bħal bomba tal-ħin ma jafux ġej minn ġurnata għall-oħra. Inna 5 ijiem aħna ma kellnax, aħna għajxin fiż-żulum. Ilna ma niklu 5 ijiem, qed ngħixu f'inġustizzja kbira, hija martri ħalla tfal il-tiema u jien bniedem midrub ma nistax niċċalla kif irrid. Illum kienet ġurnata ta' tbatija kbira sakemm in-nies tħassruna u tawna xkorat qiegħ. M'għandniex flus biex nivvjaġġaw kif irridu, m'għandniex ikel jew x'nixorbu, m'għandna xejn. Il-ġuħ qed joqtolna. L-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa qalet li l-offensiva ġdida tal-Armata Iżraeljana fuq l-art f'Gaza qed tkompli tikkomprometti xogħolha biex tħares saħħet il-Palestinjani. Id-direttur tal-Isptar Xifa f'Gaza City, Mohammed Abu Zalmija, qal li fi spazju tal-aħħar 3 ijiem 21 tifel u tifla mitu bil-ġuħ. Qal li f'Gaza hemm 900,000 tifel u tifla u 70,000 minnhom mardu minħabba l-ġuħ. Fuq front ieħor f'Gaza wkoll, id-duħan mill-bogħod fit-toroq is-Savojta ta' Dir al-Balaħ fejn l-Armata Iżraeljana komplit l-offensiva tagħha fuq l-art bis-soldati u tankijiet. Hawn Iżrael jemmen li l-Ħamas għadu jżomm ostaġġi Iżraeljani. Mill-50 ostaġġ li kien għad fadal, l-awtoritajiet Iżraeljani jemmnu li għad hemm 20 ħajjin.